Il-prezz internazzjonali ta' żejt niżel fil-livell l-aħħar li rajnieh fih kien fl-1999 dan kif issa l-prezz ta' barmil żejt waqa' b'14% u sar jiswa $15 u 65 ċentesmu. Il-prezz ħadin id-daqqa l-isfel kawża tal-COVID-19 kif naqset b'mod drastiku d-domanda minn numru ta' industri. Impjanti fl-Istati Uniti issa tisibuha diffiċli biex jaħżnu iż-żejt minħabba l-ammont kbir li għandhom. Kmieni dan ix-xahar l-OPEC qalet li kien hemm tnaqqis ta' 10% fl-użu taż-żejt, persentaġġ li fl-aħħar jiem kompla jiżdied. Fl-aħħar xhur f'pajjiżna kienu ħafna l-appelli biex il-gvern iraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma għal residenzi u negozji f'dan il-perjodu ta' sfidi u kif ukoll biex iraħħas il-prezz tal-petrol u diesel, appelli li ġew ripetuti diversi drabi anke mill-Partit Nazzjonalista. Iżda f'Malta minħabba l-ftehim li sar mill-gvern, it-tnaqqis fil-prezz taż-żejt mhux qiegħed jirrifletti fil-prezz tal-kontijiet li qed nirċievu. Dan għaliex bħala pajjiż kif ikkonferma wkoll il-Ministru tal-Finanzi ma nistgħux naqbdu nraħsu minħabba li kollox jinsab ikkontrollat miċ-Ċiniżi. Fost dawk milqut direttament hemm familji u anzjani li bħalissa taqattaw ħin twil id-dar bil-konsum tagħhom jisplodi l fuq. Il-kuntijiet għolin tad-dawl u l-ilma jaffettwaw ukoll l-intrapriżi li għadhom miftuħin u li diġà ħadu daqqa fin-negozju tagħhom. Settur li qed jiġi milqut u li ftit jissemma huwa l-bidja. Uħud mill-bdiewa li tkellmu ma' Net News għaluna li x-xogħol tagħhom xorta baqa' għaddej għaliex iridu llestu l-għeliqi tagħhom bil-prodotti tax-xhur li ġejjin fosthom it-tadam. U allura anke l-bdiewa jridu jħallsu l-kontijiet tad-dawl u l-fuel għall-inġenji li qed jużaw.